Inselmilkom. Illum is-Sibt 27 ta' Marzu nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju immexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Hekk kif għada nagħtu bidu għal ġimgħa mqazza, nitolbu lil Mulej Ġesu sabiex bħalma hu obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib, jallimna nagħmlu dejjem ir-rieda tal-Mulej. Mulej la tidbieċ minni, qawwa tiegħi fittexejni, jindudu tal-art mhux bniedem, żebblieħ tan-nies, tkasbir tal-poplu. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Permezz tal-antifona nidħlu għal din il-qudiesa f'din l-esperjenza li niżel fiha Ġesu li ħansitra jkwota s-salm jindudu tal-art mhux bniedem. Nduru lejn il-Mulej u aħna wkoll miegħu nitolbuh la tidbieċ minna. Kiju flimkien nagħmlu dan il-mument ta' talb fejn nistrieħu fuq il-qawwa ta' Alla, ninaqdu iktar mal-persuna ta' Ġesu, ħalli nippreparaw ruħna wkoll għal din il-ġimgħa qaddisa li l-Mulej se jagħtina mill-ġdid biex jieħu ħsieb ħajjitna, jieħu ħsieb ruħna u jagħmilna aktar nixbħu lilu. U għalhekk nibdew mill-ewwel billi narfu n-nuqqasijiet tagħna, ikun nilqgħu bil-ferħ il-maħfra tiegħu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li ngħadni btħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billa ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti ssalva lil bniedem f'kull żmien, missa qiegħed tferraħ lil poplu tiegħek b'kotra iżjed kbira ta' grazzi. Dawwar l-għajnejn tiegħek tal-ħniena lejn dan il-poplu li inti għażilt għalik u żomm taħt il-ħarsien u l-għajnuna tiegħek lil dawk li sejrin jieħdu jew li diġà ħadu it-twelid ġdid bil-magħmudija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sidi l-Mulej, araw, se nieħu lil ulied Iżrael minn fost il-ġinus fejn marru, niġmagħhom minn kull naħa u nġibhom farthom u nagħmilhom ġens wieħed fil-pajjiż fuq il-muntanja ta' Iżrael. Sultan wieħed ikun is-sultan tagħhom ilkoll, ma jibqgħux iżjed żewġ tiġnus, ma jibqgħux iżjed maqsuma f'żewġ saltniet. Ma jitniġsux aktar ballat folos u beħwejjeġ muqżiża tagħhom u bebda dnub ieħor minn tagħhom. Jien għad insalvhom mid-dnubiet li furduhom minni, jien insaffihom u huma jkunu għalija il-poplu tiegħi u jien inkun għalihom Alla tagħhom. Il-qaddej tiegħi David ikun is-sultan tagħhom u huma lkoll ikollhom raj wieħed fuq kulħadd. Huma jimxu fuq il-praċetti tiegħi u jħarsu l-liġijiet tiegħi u jżommuhom. U jagħmlu fl-art li jien kontajt lil qaddej tiegħi Ġakobb, l-art li fiha għamru missirijiethom. Jagħmlu fiha huma wkoll u wliedhom u wliedhom għal dejjem. U l-qaddej tiegħi David ikun il-prinċep fuqhom għal dejjem.
Nagħmel magħhom patt ta' sliem, ikun patt magħhom għal dejjem, inwettaqhom u nkattarhom, u nqiegħed fosthom għal dejjem is-santwarju tiegħi. Fosthom tkun l-amara tiegħi u jien inkun Alla tagħhom u huma il-poplu tiegħi. Imbagħad jarfu l-ġnus li jiena l-mulej li nqaddes lill-Iżrael meta s-santwarju tiegħi ikun fosthom għal dejjem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien, il-mulej ħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Il-mulej ħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-mulej, x'għandru għal bogħod fil-gżejjer. Ejdu dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Flimkien, il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda lil Ġakobb, ħelsu minn id wieħed aqwa minnu. Għad jiġu u jgħannu fuq l-olja ta' Sion u wiċċhom jiddi minħabba t-tieba tal-mulej. Flimkien, il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jifirħu xbejbiet bis-sfin, jifirħu żgħażagħ u x-xjuħ. Jien inbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħħom wara l-hemm tagħhom. Flimkien, il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom, jgħid il-mulej, u ġeddu qalbkom u ruħkom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien ħafna mill-Lut li kienu ġew għand Marija oħt Lażru u raw dak li għamel Ġesu emmnu fih. Imma xi wħud minnhom marru għand il-Fariżej u qalulhom x'kien għamel Ġesu. Għalhekk il-qasisin il-kbar u l-Fariżej laqgħu is-Sinedriju u qalu: x'sejrin nagħmlu? Għax dan il-bniedem qiegħed jagħmel ħafna sinjali, jekk inħalluh sejjer hekk kulħadd jemmen fih u jiġu r-Rumani u jeqrduna kemm it-Tempju u kemm il-ġens tagħna. Ma wieħed minnhom Kajfa li kien il-qassisin il-kbir dik is-sena qalilhom: intom ma tafu xejn. Anqas ma intom tqisu li jaqblilkom jekk imut bniedem wieħed għal poplu u mhux jinqered il-ġens kollu. S'dan ma qalux minn moħħu ma billi dik is-sena inserta kien il-qassis il-kbir huwa kien imnebbaħ u ħabbar li Ġesu kellu jmut għal ġens tiegħu u mhux għal ġens tiegħu biss imma wkoll biex jiġbor ġemgħa waħda l-ulied ta' Alla li kienu mxerdin. Minn dakinhar il-quddiem bdew jiftehmu bejniethom biex joqtluh. Ġesu m'għaddiex aktar bid-dier f'nofs il-Lut imma telaq minn hemm lejn il-kampanja qrib id-deżert f'belt jisimha Efraim u qatt hemm mad-dixxipli tiegħu. Kien wasal lejt tal-Lut u ħafna nies mill-kampanja telgħu Ġerusalemm qabel lejt għar-riti ta' purifikazzjoni. Huma ffittxew lil Ġesu u bdew jgħidu bejniethom fit-Tempju: intom x'taħsbu? Tgħid jitlaq għall-festa? Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Intom x'taħsbu? Tgħid jitlaq għall-festa? Interessanti din il-mistoqsija li tagħlaq il-Vanġelu tal-lum u nixtieq nibda minnha u mmorru lura l-qari kollu llum biex inħalluh jippreparana għal din il-ġimgħa speċjali li ġejja. Għaliex dan huwa l-aħħar qari qabel jibda ċelebrazzjoni tal-Ħatt il-Palm li tgħaddina għall-festa tal-Għid il-Kbir. Hekk hija ġimgħa sħiħa, ġimgħa unika li tibdel l-istorja kollha tad-dinja.
U allura li magħha rridu niżnu ħajjitna. U l-qari tal-lum narah jagħtina għajnuna kif se ngħixu din il-ġimgħa. Ekku nibda minn dik il-mistoqsija, tom x'taħsbu tgħid jitla għal festa isek bħal meta ssaqsi tgħid l-arus ġej għattiġ, ġifieri jisu il-festa mill-nija tagħna u naraw jekk Ġesur se jitla. Meta s-sit tal-istorja u Alla. U għana kultant norganizzaw l-affarijiet nagħmluhom tagħna imma ninsew l-essenzjal. Ġifieri Alla ħanejdu isma' tgħid jidħol xi ftit, jiġi xi ftit. Jew bil-kontra, rridu nibdlu daqsxejn il-mistoqsija. Aħna se nidħlu għall-festa li qed jipprepara Ġesu. Li ħafna drabi ħanaraw li aħna qegħdin nimmissjaw dak li s-soltu nagħmlu mhux hekk. Għandna affarijiet li s-soltu nagħmluhom u nsibuhom xemm. U allura jisu mhux ġejja festa. Imma mhux hekk. Għaliex Alla ma waqafx jaħdem, Alla ma jaqafx isalva. Ġejja l-ġimgħa mqazza u allura rridu nsaqsu mhux jekk Ġesur se jitla l-festa imma aħna jekk se nkunu miftuħin l-ewwel nett għal dak li Alla ħajurina din is-sena. Bil-modi preżenti din is-sena. U allura nħallu lil Mulej l-ewwel nett jissorprendina. Nħallih ikellimni li wara mumenti ta' talb, wara ċelebrazzjoni ħansegwi ngħid il-Mulej x'qed jgħidli. Bliema mod jixtieq jgħaddili għal ħajja ġdida. Bliema mod huwa preżenti, bliema mod se jġedded lili, il-familja, s-soċjetà Maltija. Allura l-ewwel domanda li hekk ma nieqfux biss jekk se jitla' Ġesu għall-festa ma kif jien se nħallih jissorprendini bil-ġdid li dejjem jagħmel, għaliex Alla jaħdem illum ukoll. Mbagħad tolqotni l-mistoqsija l-oħra li insibu fil-Vanġelu tal-lum. X'se nagħmlu? X'se nagħmlu? Ġesu qajjem il-Lażru, daw qed jiftehmok biex joqtlu lil Ġesu. Jiġifieri x'se nagħmlu huma jien il-kontroll tal-ħajja joħolqu storja aħna dejjem hekk nagħmlu mhux hekk nagħmlu storja ta' biża' biex imbagħad niġġustifikaw l-affarijiet l-oħrajn li nagħmlu. Dan jekk jibqa' sejjer hekk Ġesu jiġifieri jagħmel il-ġid, qajjem il-Lażru mill-mewt. Jibqa' sejjer hekk. Siġu r-Rumani u mbagħad jeqirdulna t-Tempju, storja ta' biża' mela issa nistgħu niġġustifikaw li noqtlu lil Ġesu. U hekk jagħmlu. U hekk jagħmlu. Jiġifieri jekk jisu aħna ngħixu mir-rakkont ta' storja ta' biża' dik tista' toqtol il-ħajja li Alla qed jibni fina. Jiena nipprova ngħid lil Alla x'għandu jagħmel imma ma nilqax dak li qed jgħaddili. Il-biża' pereżempju mid-tbatija tista' żommni milli inħobb il xi ħadd. Biex ma weġġax mela qalbi ma niftaħa għal ħadd. U allura qed tmut il-ħajja fija. Hekk allura t-tieni mistoqsija huwa hekk milli ma biża' jixtieq jeħlisni l-Mulej biex imbagħad nirċievi l-ħajja li qed jagħtini hu. Ħaniċċelebraw aħna il-qawmien ta' Ġesu mill-mewt. Jiġifieri jidħol fid-dbatija ma mbagħad jgħaddi għal qawmien. Iħobb sal-aħħar u dik l-imħabba tħalli frott. Hekk fejn il-Mulej jixtieq jeħlisni mill-biża' biex jiena mbagħad tikber il-ħajja fija, tikber fija l-kapaċità li nħobb. It-tielet għajnuna li jagħtina l-qari tal-lum hekk huma li nidħlu fil-prijoritajiet ta' Alla. Jekk naraw l-ewwel qari mill-profeta Eżekjel, hekk naraw il-prijoritajiet ta' x'jixtieq jagħmel Alla. Hemm affarijiet nixtiequhom aħna, jien din nixtiequ l-oħra. Imma x'jixtieq Alla? Ejja nibdew minn hemm. Jolqtuni 3 affarijiet milli għalenna Eżekjel. L-ewwel nett jgħid li bil-mod tiegħu Alla jixtieq jagħmilna poplu wieħed, ma nibqgħux maqsumin hawnhekk jitkellem fuq żewġ popli ma ninsiru poplu wieħed. Hekk liema sinjali qed jagħtina Alla biex nirbħu l-firdiet li dejjem noħolqu fuq xulxin għal raġunijiet differenti, għal raġunijiet żbaljati, imma li nkissru lil xulxin. Liema sinjali qed jagħtina Alla biex
nażlu l-għaqda li jrid jagħtina Alla. It-tieni hija li ma jibqgħux jgħidilna jimxu wara Allat foloz. Juża kliem qawwija Eżekjel bil-qżiżijiet tagħhom. Hekk aħna nagħmlu għażliet ta' Allat foloz għax naħsbu dawk se jsalvawna. Fejn qiegħed jistedinna b'mod personali bħala soċjetà li nirrealizzaw fejn hekk għamilna Allat foloz, fejn pereżempju il-flus għamilni Alla tagħna, u dak biddel il-prijoritajiet kollha, ir-relazzjonijiet tagħna u wassalna biex inkissru lil xulxin. Hekk fejn mu li qed jeħlisna minn dak li huma Allat foloz. U t-tielet Alla jgħid permezz profeta Eżekjel jiena nkun Alla tagħhom u ma jkunu l-poplu tiegħi. Hekk il-mistoqsija kbira ta' min int, meta tmur f'ċertu rħula biex tintroduċi ruħek, jgħidulek inti ta' min int. Jgħidulek tal-familja biex tara il-familja tiegħek. Imma aħna iktar fil-fond rridu nsaqsu jien ta' min jien. Ta' Alla, aħna ħankunu l-poplu ta' Alla, jew jien ta' xi ħadd ieħor. Jew nitolbu l-Mulej li jippreparana għal din il-ġimgħa mqazza, l-ewwel nett mhux jekk Ġesu xtiela għall-festa ma jekk jien u se nidħol għall-festa li qed jipprepara Ġesu għalija. Nħallih jissorprendini. Nħallih ukoll jeħlisni mill-biżgħat li jżommu l-ħajja milli tikber fija, li jżommu l-imħabba milli tibqa' tmexxili ħajti. Fiċ-ċirkostanzi fejn qiegħed li kollha għandna limitazzjonijiet, ma minn kull post nista' nħobb. U t-tielet li nidħol fil-prijoritajiet ta' Alla. Hekk li nażel li l-Alla nħallih imexxini hu dak li iġib l-għaqda, dak li jeħlisni mill-Allat foloz, dak li għamilni jien ta' Alla, jiena bniedem ta' Alla, inti bniedem ta' Alla. Tolbu l-Mulej jġeddidna, nirringrazzjawh għal dil-ġimgħa mqazza, nħalluh jimlina bit-tama. Bi gratitudni għal dak li Alla qiegħed jaħdem f'qalbna fid-dinja biex jgħinna nirbħu dak li jkisser lil bniedem, ejjew nresqulu wkoll it-talbiet tagħna. Ntolbu l-ewwel nett għalina bħala Knisja. Għalina l-koll flimkien mal-Papa u l-Isfijiet u s-saċerdoti kollha sabiex ngħixu din il-ġimgħa b'sens ta' gratitudni u b'sens ta' impenn. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Tolbu għalina bħala soċjetà sabiex ikonna il-kuraġġ nagħmlu għażliet imnebħin mill-prijoritajiet ta' Alla, minn dak li huwa tassew rispett lejn id-dinjità ta' kull bniedem, ma dak li huwa sens ta' ġustizzja u impenn għal paċi. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Jew nitolbu għal xulxin, hekk il-koll miċ-ċirkostanzi differenti tagħna. Ringrazzjaw il-Mulej għat-talb ta' diversi minnkom li qegħdin jitħabtu ma' mart jew ma' solitudni li qegħdin fl-isptarijiet. Ringrazzjaw ukoll it-talb ta' hekk min f'ċirkostanzi differenti jitlob għal ħadd ieħor u jsostni lil ħadd ieħor f'mumenti diffiċli. Hekk jew il-koll bħala komunità nitolbu għal xulxin u nitolbu għal ġid ta' kulħadd. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Tolbu wkoll għal dawk in-nies li jsostnu nies oħrajn permezz tal-professjoni tagħhom, permezz tar-rwol tagħhom bħala ġenituri jew dawk li jieħdu ħsieb hekk persuni avdati f'idejhom, kif ukoll ta' nies li hekk mill-limitazzjonijiet tagħhom jinkoraġġixxu, kultant b'messaġġ, b'sens ta' apprezzament, b'telefonata, hekk tant ġid li jsir permezz tal-inkoraġġiment li nagħtu. Hekk Mulej jagħtina l-perseveranza meta nkunu se naqtaw qalbna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Ringrazzjawk Missier Qaddis li inti timxi magħna, takkumpanjana u tagħtina dak li hu l-aħjar għalina. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
venuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti iġġeddidna għal ħajja ta' dejjem bis-sagramenti tal-magħmudija aħna u nistqarru ismek. Ilqa' l-offerti u t-talb tal-qaddejja tiegħek li jittamaw fik u għamel li naraw xewqatna mitmuma u dnubietna maħfura bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Waslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija ibnek salvana u l-qawmin glorjus tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu ntennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobż ratt il-ħajr qassam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana into Salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għaqada fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, nisqof tagħna Charles, nisqof ġew li qed jgħinu mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħen għalina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostlu mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mhux biss narfu li qegħdin fidejn Alla l-missier ma wkoll nagħmlu l-għażla li tmexxina biss ir-rieda tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni agħtina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna. Ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. Nitolbuk la tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għattiha s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Jew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, agħtina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħenjin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Kristu kien moti biex jiġbor ġemgħa waħda l-ulied ta' Alla li kienu mxerda. Nitolbu.
Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sem min-natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlessenna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li inti jomna li kisma' talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna ħlesna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Om Alla. Sirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Sant Eliżabet. Sirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek hawn fl-art.
Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missieru lill-Liben lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Kontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-ar ta' Betlem. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikkull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Kontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikkull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, għafrina d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slima lik Sultana tal-ħnina ħajja l-ewwa ta' matana, slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolfu f'dan il-witt ta' dmu. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina war dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanin pija u ħelwa Verġni Marija.
Kont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikkulli trid int kif is-semek kan fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Li malik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin issa u fissija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem. Tihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem Istriju jiddifuhom. fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu l-qatt tal-btana. Sir eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om xebba. Itlob għalina. Om teba. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Ron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob Kien għalina. tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina. Lopalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, rażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għaqlana l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla, imbirek l-issem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-issem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbira Marijum Alla Santissima, imbirek it-tluq Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom li l-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada fid-9:30 ta' filgħodu fil-Katedral ta' San Pawl l-Imdina l-Arċisqof Charles Scicluna se jmexxi ċ-ċelebrazzjoni ta' Ħatt il-Palm. Infakkarkom li matul dan ir-randan il-Knisja għaddejja bil-kampanja Itmaw Libbes biex tajn il dawk li ma jistgħux ilaħqu mal-bżonnijiet bażiċi tal-ħajja. Jekk tixtieq tajn lil tfal, koppji anzjani jew familji billi tipprovdilhom ikel bnin jew ħwejjeġ jilbsu, idħol fil-website diakonija.org. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.